It-tieni nota żgħira lilkom eżies edukaturi. L-ewwel nett nirringrazzjakom li lqajtu bidejn miftuħa il-ħsibijiet li nixtieq inwasslilkom. Inħarsu lejn it-tfal bħala rigal ta' mħabba u li kemm il-ġenituri u anki l-edukaturi qegħdin tgħinuhom fil-mixja tagħhom. L-itfal nuruhom l-imħabba kollha li tixirqilhom. Bħala Nsara aħna nemmnu li huma il-proġett ta' Alla sa minn dejjem. Meta Alla jarahom nistħajlu jgħid f'dan it-tifel jew tifla qed isseħħ il-ħolma tiegħi. Huma qegħdin fil-qalb ta' Alla. Ir-rabta tagħna mal-Alla tidher meta s-Salm 139 vers 13 jgħidilna f'ġuf ommi inti insiġtni. U Ġeremija l-ewwel kapitlu vers 5 jgħidilna qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek. Nifhmu li l-ġenituri qegħdin jikkollaboraw ma' Alla l-Ħallieq u għandhom sem fil-misteru tal-ħajja. L-edukaturi wkoll għandhom sem kbir f'dan il-proġett. Edukaturi li ilhom ma' tfal jgħidu li raw tfal minn kull kwalità, min kapaċi f'ħaġa u min f'oħra, min b'karattru u min bieħor u tant differenzi oħra. Però tfal huma kollha l-istess u aħna nħarsu lejhom bl-istess imħabba ta' Alla li tara li hemm minn dak biss li jidher minn barra. Huwa f'ambjent ta' mħabba li t-tfal jikbru. Grazzi lilkom eżies edukaturi li toħolqu dawn l-ambjenti għat-tfal għax il-valuri tagħkom ta' mħabba, rispett u għoża qegħdin turuhom ma' xulxin u lejn it-tfal u bekk il-kontribut tagħkom huwa imprezzabbli. Inselli għalikom u nixtieqilkom is-saħħa.